Kull ġurnata li tgħaddi, il-kriżi tas-Satabank tkompli tippersisti. In-nies qed isofru u l-kontijiet huma blukkjati. Fid-dawl ta' dan, il-GRTU fis-sqarrija sostniet li dawn il-klijenti issa qegħdin iħabbtu wiċċhom ma' problemi finanzjarji kbar. Numru kbir ta' ħaddiema bdew iħabbtu wiċċhom ma' diffikultajiet biex iwaqfu kont bankarju f'banek oħra f'pajjiżna. Ħafna negozji u ħaddiema Maltin li għandhom kontijiet f'dan il-bank issa jinsabu fi stat ta' disprament. Il-GRTU tinsab għaddejja b'diskussjonijiet kemm man-negozji kif ukoll mal-awtoritajiet relevanti sabiex tipprova tnaqqas ir-riperkussjonijiet li dan qed ikollu fuq in-negozji. Skont rapport fil-Gazzetta de Malta Business Weekly, klient Malti stqarr li ħafna persuni qed jiffaċċjaw falliment finanzjarju. Kumpaniji tal-iGaming ma jistgħux jaċċessaw il-kontijiet tagħhom, filwaqt li bosta ħaddiema ma jistgħux jaċċessaw il-pagi tagħhom. U f'din is-sitwazzjoni, l-MFSA mu qed tagħmel xejn. L-istruzzjonijiet li tat il-klijenti tas-Satabank kienu biex imorru jiftħu kontijiet f'banek oħra. Però biex dan isir irridu jgħaddu ġimgħat jekk mhux ukoll xhur biex jinfetaħ kont bankarju ieħor. Jekk l-MFSA hija vera interessata fil-konsumaturi, allura għandha tagħtihom aċċess għall kontijiet tagħhom u tissanzjona biss dawk li huma suspettużi, jgħid ir-rapport f'dan il-ġurnal. Kumpaniji qed jinsistu mal-MFSA li hemm il-ħtieġa li jkun hemm bank alternattiv sabiex dawn il-kumpaniji jkunu jistgħu jkomplu bil-ħidma tagħhom. Jekk dawn il-kumpaniji tal-iGaming jispiċċaw biex jitilfu l-klijenti tagħhom, dan ikun ta' detriment kbir għall-ekonomija Maltija. Dan għaliex is-settur tal-iGaming jikkontribwixxi mal-1.2 biljun euro fl-ekonomija ta' pajjiżna. Sal-lum il-maġġoranza tal-klijenti għad għandhom il-flus tagħhom maqbuda wara diversi jiem ta' terturi fejn ma jafux se jiġri minn flushom.